It-tluq ta' Joseph Muscat minn Prim Ministru u mexxej Laburista qed jiġi diskuss fl-ogħla livelli tal-Gvern. Dan ikkonfermah id-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern waqt il-programm Thank You li xandar il-ħamis fuq Net Television. Waqt l-intervista ma' Sergio Mallija, Chris Fern ma ċaħax li hu qed jaħdem biex jieħu post Joseph Muscat, għalkemm iddikjara li jippreferi li kieku Muscat iżomm postu u ma jitlaqx. Minn żmien għal ieħor tqum kwestjoni ta' leadership fil-Partit Laburista, jiena il-parir tiegħi, mhux għax għandu bżonn parir, imma l-appell tiegħi dejjem ma' Joseph Muscat hu li jibqa' mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru. Joħroġ ukoll li f'diversi xorti u Joseph Muscat ma jaqblux, iżda Fern jgħid li għall-ħares kulħadd jaqbel f'kollox. Viżibbilment skomdu, Chris Fern ma jgħidx jaħseb dwar il-kumpaniji sigriti li fetħu fil-Panama il-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Anzi insisti li min jinstab li għamel ħażin irrid iħallas ta' emilu. Ħadd f'dan il-pajjiż, għalmenu sakemm hemm Gvern Laburista, ħadd mu l fuq mill-liġi, ħadd. U minnu jekk jinqabad li jagħmel xi ħaġa ħażina, imma jekk ukoll il-fatti u provati mill-qrati mhux